Huti Maltin u għawċin minn qalbi nsellmilkom. U tassew ta' soddisfazzjon għalija li għadkom tikkommemoraw il-ġrajiet importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Bħalmi għal-ġraja ta' 7 ta' Ġunju tal-1919. Din il-ġraja kienet pass importanti fil-mixja ta' Malta lejn is-sovranità. Is-7 Ġunju kien l-ewwel minn sensiela ta' ġrajiet li juru kemm kienet qawwija x-xewqa tal-Maltin dak iż-żmien għall-identità nazzjonali. Minn dakinhar il-quddiem ksibna l-autonomija mill-Ingliżi fl-1921, ksibna l-ewwel self-government fil-waqt li fl-1922 indaqqa l-ewwel darba l-innu Malti. Il-poplu Malti ħadem u stinkabla waqfien biex pajjiżna seta' jsir stat sovran, indipendenti, isir Repubblika jalaq il-bażi militar Ingliża fl-1979 u jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Dawn il-ġrajiet storiċi jagħmluna gburin li aħna Maltin. Rrid nieħu din l-opportunità biex inħeġġiġkom tkomplu tagħtu viżibilità lil pajjiżna. Intkom il-ħolqa diretta bejn Malta u l-kumplament tad-dinja. Intkom ambaxxaturi mill-aqwa ta' pajjiżna. Tajtu lil Malta fama mill-isbaħ. Aħna nibqgħu poplu wieħed, marbutin flimkien b'kultura b'valuri li identifikawna minn oħrajn. Irrid inħeġġiġkom biex tibqgħu tgħożżu l-identità Maltija. Irrid nappellalkom biex tibqgħu iżommu lil pajjiżna f'qalbkom u tibqgħu gburin li intkom Maltin. Sadattant irrid li nibqgħu naħdmu flimkien biex pajjiżna jibqa' jaħdem b'riżq il-paċi fid-dinja għal-ġid tagħna, tal-familji tagħna, ta' wliedna u tal-ġnus kollha. Nawguralkom li tkomplu tfakru tradizzjonijiet eżistana biex uliedkom jibqgħu jifmu il-karattru u l-patrimonju Malti li huwa tagħhom ukoll. Malta tibqa' tagħkom u ta' wliedkom. Komplu ħobblu lil Malta u lil għawdex tagħna. Aħna hawnhekk ma ninsewkom qatt. Jien konvinta li jekk ikun imnalla m'għandhomux ma niltaqgħu. Fl-aħħar qed insellem lilkom u lill-familji tagħkom u nawguralkom saħħa, paċi u ġid.